Kemm hemm bżonn, hekk wieġibna l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo meta kien mistoqsi minn Net News kemm se jinġibu klassijiet containers f'pajjiżna. Kemm se jinġibu minn daw f'pajjiżna? Hemm bżonn. Viżibilment urtat mill-mistoqsijiet tagħna u mill-kelma containers, Evarist Bartolo ikkummenta hekk. Il-containers qegħdin fil-Freeport u fl-ebda skola. Iżda ir-realtà hi li din kienet konferma oħra li l-Gvern se jkompli jżid il-famużi containers minn flok il-klassijiet xhieda tan-nuqqas ta' pjanar għall-edukazzjoni min-naħa tal-Gvern Laburista fejn qed ikomplu jispikkaw miżuri temporani u maġla biex jipprova isolvi l-kriżi ta' nuqqas ta' spazju fl-iskejjel. Infatti sorsi tagħna għalunna li x-xogħol fl-iskola tal-Qawra huwa allura u li l-containers huma l-unika soluzzjoni biex ikun hemm biżżejjed spazju għall-istudenti. Il-Gvern ilu 6 snin ikaxkar saqajh biex jibni skejjel ġodda kuntrarju għal qabel meta Gvern Nazzjonalista kien jibni skola ġdida kull sena.